Imqar bil-kejl tiegħu stess, Muscat għandu jneħħi liċ-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri u lill-Ministru Konrad Mizzi wara li hu kien qal li kieku nstab l-kumpanija sigrieta fil-Panama Egrant tiegħu jew ta' martu kien iwarrab u nefaq aktar minn €1,000,000 minn flus il-poplu biex ingħadda f'ismu. Dan sostnieh fi stqarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Hija li sostna li b'ammissjoni tagħhom stess Schembri u Mizzi kellhom strutturi ta' kumpaniji sigreti fil-Panama u għalhekk wieħed jasal għal mistoqsija ta' jekk Muscat għandu xi jżommu milli jieħu dan il-pass. Egrant spjega li fil-manifest elettorali għall-elezzjoni ġenerali tal-2013 Muscat kien qal li jemmen f'politika u politiċi ta' responsabilità u kontabilità, politiċi li jirrispondu għal emilhom u li jaraw li emilhom ikun trasparenti. Għalhekk jekk Muscat tassew jemmen fil-kontabilità u għandu għal qalbu l-ħarsien ta' reputazzjoni ta' Malta m'għandux triq oħra li jneħħi immedjatament lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Egrant sostna li għaddew aktar minn 24 siegħa u l-Prim Ministru għadu ma ħax azzjoni fil-konfront taż-żewġ persuni qrib tiegħu. Għal Muscat il-ħarsin ta' reputazzjoni ta' Malta u l-ħarsin tal-impjiegi ta' eluf ta' żgħażagħ u professjonisti mhix importanti. Minflok se joqgħod jilgħab għall-ħin u jistenna li jintemmu l-inkjesti li nsabu għaddejjin fil-qorti u li qed itawwalu stess bl-appelli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif kienu Keith Schembri u Konrad Mizzi stess permezz ta' neksjabiti li qalu li kellhom jirċievu €150,000 fix-xahar mingħand il-kumpanija 17 Black. Għaldaqstant Muscat għandu qudiemu għażla ċara li jiddefendi lil Malta u jieħu deċiżjoni li messu ilu li jew jibqa' jiddefendi liż-żewġ persuni l-aktar qrib tiegħu. Iżda reputazzjoni ta' pajjiżna ma tistax tibqa' ssiril għal ħsara u għalhekk l-oppożizzjoni mhux se toqgħod kwieta jekk il-Prim Ministru se jibqa' ma jagħmel xejn.